Nitgħallem inkun pożittiv, naddatta, nitħarreġ u nkun grat. Dawn huma wħud mill-pariri miktuba fuq iċ-ċertifikat li rċivew 13 il-priġunier, ċertifikat li jirrikonoxxi s-sehem tagħhom f'kors ta' 6 ġimgħat li sar mill-Fondazzjoni Midla mad-Dawl b'kollaborazzjoni mal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Tanja Karwana li ħolqot dan il-kors spjegatilna x'kien jinvolvi t-taħriġ. Il-kors kien jikkonsisti f'5 disċiplini differenti fejn kien hemm il-psikoloġija, il-drama, il-yoga, attività fiżika u anke motivational talks fejn il-priġunieri kienu mħarġa biex jippruvaw jibdlu il-mod ta' kif jaħsbu għalejn il-ħajja. 6 talliema taw is-servizzi tagħhom biex jalmu lill-priġunieri. Tanja Karwana rrimarkat il-bidliet li osservat fost il-priġunieri wara li lestew il-kors. Il-bidla mhix se ssir f'daqqa, ċertament, però il-kors biex ikun il-bidu, jagħti il-bidu. Kellna priġunieri li jridu jibqgħu jippratikaw il-yoga pereżempju. Ġifieri huma ħadu aħna tajnihom l-skills bażiċi tagħhom, issa f'idejhom biex jibqgħu iħaddmuhom. Il-kors serva tadba biex il-priġunieri jkunu iżjed kuraġġużi meta jaffaċċjaw il-ħajja barra l-faċilità. Fl-istess waqt tom rutina akkademika waqt li jiskontaw is-sentenzi fil-faċilità. Il-President tal-Fondazzjoni Midla mad-Dawl George Busuttil qal li dan il-proġett pilota serva bħala punt ta' tluq għal iżjed ħidma fost il-priġunieri. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela qal li l-priġunieri li ċ-ċertifikat mhuwiex sempliċiment karta, iżda huwa kuntratt magħhom infushom. Irrimarka kif 125 resident qiegħed isegwi xi studji fil-faċilità li jistgħu iwasslu għall-eżamijiet tal-livell ordinarju. Carmelo Abela saħaq li m'għandux ikun il-Gvern biss li jemmen fir-riabilitazzjoni, iżda għandu jkun ħsieb tas-soċjetà kollha.